välkomna till program What's Cooking. Ni spelar välkommen weekend. Happy Monday. Happy Monday, happy Monday. What a weekend, oh, det är till pretendi. Content. Ni spettare e spettatori tana kalla om weekend med Lisba. U jinsab u għamek preparati biex jisegwu riċetti ta' Manuel u jkunu jistaw jisajru għom għal-matul il-ġemgħa. Il-riċetti huma tagħna. Meta jien dejjem ngħid tiegħi, inti tgħid imma għax flimkien, so irreferi għalli x'għedejt jiġifieri, x'għedejt issa. X'għedejt. Tagħna. Le, ankun onesti, inti li toħroġ bl-idea, inti li ssajjarhom, però wara kollox xin li nikolhom. Evinni, għax meta nqis li jien eżempju li voglio kontaw dex, taf kif il-weekend xorta ħriġ tellajt il-laptop miegħi u xorta kont qed naħdem fejn kulħadd kienet jiekol jien kelli nistaq mill-mejda biex imur nagħmel ir-riċetti, fejn kulħadd kienet jara xi film fuq it-television jien kelli nitlaq biex inkompli running orders. Mek għandu jkun. Taf kif u mbagħad bil-forsi li tiseq kif semmejt inti waqt fi-studio jien inkun qed insajjar, nien nagħmel ix-shopping, jien nagħmel il-preparazzjonijiet, imma xorta ngħid li hija tagħna, hija tagħna. Hija tagħna. Iżgħod attenta x'ma żmien dik is-sejr tiegħi jiġi. Normali. Int kellek weekend tajjeb. Mhux ħażin, ma ngorux, ma ngorux, ma ngorux, ma ngorux. Viċin Diċembru hekk iż-żminiet tal-mir dal-waqt nibdew Diċembru, Murray. Hemmhekk faċċata ma tistgħux tarawhom imma għandna ħafna affarijiet bil-lesta studio. Dekorazzjonijiet għall-milied. Għandi burdata tajba. Dal-ħar tkun ħafna bil-burdata tajba nħu pjaċiri, kad ukollok burdati wkoll li taqbad miegħi li dik ma nħux pjaċir. Dik ma nħux pjaċir imma l-bqija l-bqija nħu pjaċir. Jien naqbad miegħek, Murray. Dal-wiċċ innoċenti ħelu gustux jaqbad miegħek. Mela, l-innoċenti nistgħu naħħuha, ħelu gustuż naqblu aħe nħallu hemmhekk, però l-innoċenti. Ma jistax ikollok 45 le, kemm għandek? 45 le. U tkun innoċenti, ma tistax, ma tistax. Konsa Toni, kemm għatni għandi żmien? No. 43, Murray. Uwe, kont viċin. Iva, zitt li sentejn, għamilhom taħt l-ilma u kellimni. Ma tlekx 55. Alla ħares, għax kont nitla jesa, kont neħki l-fordal, unti jolek u nejdek għamil il-program. Uwej, toċħu personali dawna. Uwej, li xkont għamil. Isma, da, komplimentet indik, ta' xara kemm minti xeftajje biġifiri, għara kemm minti xeftajje. Tatni kompliment, ħasbet li kelli sentajn iktar minni. Iva, xant inti tajje, pina impossibli li għadu zaħi. Isma, mara bist tista t-insulta kek u d-dawara favorija. Le verità, tanto dai, ma io so che non andò da Web Binda. Mi forse andò che te. All right. Are you working? E a che schema da sec. E l'un tanto il tema del program. Le. Shini din. Shini din. Filo pastry. Dik hija tema tal-lum. Filo pastry, żewġ oġġetti. Xi ħaġa savory u waħda ħelwa. Okay? Insomma, dok ma żewġ. Ħanejdulhom fuq. Illum għandna deżerta. Għandna deżerta wkoll u għandna xi ħaġa savory. Ngħidlek x'sansajjar. Mela, ajdi, ajdi. Mela, ħanagħmlu tip ta' torta ġodillanda hawnhekk ġo cake tin bil-filo pastry. Għandna l-gammon, il-ġobon dolce latte, għandna l-cream cheese with herbs, spring onions, jews, spinaċi u bite. Nexxilek spinaċi, ġa l-aħħar ġimgħa l-oħra għandek is-sib dik bagħti. Imma ma sibx dik il-baby spinach tal-kaxxa. Xorta sib. Kien din kienu għalula baby spinach. Le, dik wasal biex iżewweġ, u tanġa ta' baby din. Baby spinach din għalula. Fil-fatt biex tidher iżgħar x'għamilt jien sampom fit-tlieta. Le, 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 din. Ħadet l-ingejt żgur, wasal biex iżewweġ. Aw dik ħażbit. Dik waslet biex timxi bil-baston. Xejjaħ tanti, rejġa. All right. Xejjaħ tiktar. Aħna fakru tal-spettaturi, tana fil-kompetizzjoni li għanna għaddeja tal-pannettone. Għanna pannettone, intom tidu taqtaw il-pis tijaw. Grazzi għal dik il-ħaus, ammar, etnaraw dik il-ħaus, dak il-pannettone u valuta 70 euro, jekk innexxilkom taqtaw il-pis tijaw dak u għalikom biex taqsmu fil-familja taqom. Kun ma tu tamlu u li tibatun SMS fuq 5061 5016, kull SMS jiswa 58 cent. Għajdunna kemm taħsbu li jiżen dak il-pannettone biex gawduh għal-miliet mal-familja. Infakrukom ukoll fuq il-Facebook page tagħna, il-Facebook page What's
cooking bil-question mark, jon kella whatscooking.tv. Nisidu kom titlu għammek taf su like u kull jum tkunu ġurnati bi ricetti tana, kun għem ritratti u l-ingredienti kolla ta' dak kollu li Manuel kun għet jgħamil waqt il-program. Ifakrukom u koll fil-website acelineentertainment.com, għemmek kun għem il-program on demand, għal dawk li forsi ma jnexxu l-għom xil-laħ u maħna jew il-ħin tkunu kem t-daslu mis-xor jew mil-break, sa' titlu fuq il-website u taraw il-program fi xintejt. Għalfej titħa! Hunifs! Ah, wara! Hunifs! Għaxat najt li kelli najt. Għalla ħares kontakt li l-ma. Dizgur ti tużaha? Għan użaw dik u għot attent għax dik tinkisir mal-ajr. Ok. Ma mistajtix. Mela għara mela jien diġa bdejt insaħħan it-taġin fejn kien kondettejt istorja ta' ħajtek. Ma tkun kondannati informazzjoni u li l-telespettaturi tagħna ma konġa ngħid l-istorja ta' ħajti. Tajjini. Lesta nista' nibda jien. Tista' tibda. Lesta. Għara, ftit zejt ta' zebbuġa, din hija torta, it-torta tal-aġina tal-filo, ħanamlu taħlita ta' bite cream cheese, għanna l-ġobon dolċe latte li huwa mhux gorgonzola, ektar mild and creamy, għanna l-gammon u spring onions. Se kulma rrid nagħmel, ħanibda bil-insajri spring onions. L-inku ħaġa li sa nsajru, il-gammon diġà msajr il-ġobon m'għandix għalfejn insajru, so kulma sa nagħmlu ħanibdew bil-insajru il-spring onions. Insaħnu sew it-taġen. Inna xiri namel kwasa di lazza l-weekend. Iva. Iva u kien suċċess. Iva, biex iximlejtom. Ġilu għal darba li għamiltom kif għamiltom li jinti, bitnejnek, ċatti fuq xurxin. Biex iximlejtom. Mela, mizmit. Yes. Le, l-ewel għamilt il-basla u l- u l-garlic, il-basla u l-otew. Umbat għamilt il-mizmit. Umbat fajt il-carrots. Umbat fajt il-mushrooms. Umbat kien hemm dak ingredient partikolari sos tal salsa. Aħed salsa? Mhux salsa, salsa. Salsa. Għax salsa bil-Malti. Ok. Le, vera. Salsa bil-Malti, salsa u iktar tista' tikolha kiesa wkoll jew sħuna. Kollox sħun. Tafx ma sar li sew? Xiex. Ma nafx għalfejn, għasab għax fajtom tart il-karotti. Mela dawk li tibda bihom għax jibsin. Ma jekk ikollok il-laħam mhux il-laħam l-ewwel. Le, l-ewwel il-basal u t-tom mbagħad il-karotti. L-ewwel il-basal t-tom wera. Ah, mbagħad il-karotti, ara. Meta ssajjar importanti. Le, l-ingredjenti ssajjarhom skont kemm u wiebes u kont kemm idun biex isir. So, fil-każ meta nagħmlu s-sopop, induna li dejjem nibda wara l-basal u t-tom bil-karfus, bil-karotti, għax dawk iktar ibsin. Mbagħad inżidu l-ingredjenti li ma jdu m'eżempju bħal-żukkini. Taf kif, jew spinaċi dejjem l-aħħar. L-aħħar, dak korrejt. Għaliex, imma, għaliex. Għax isir malaj. F'sekonda. Dak m'għandek xalfej. Imma ma nafx għalfej f'moħħi kelli li l-laħam ħajdum biex isir, allura tfajtu l-ewwel ħaġa wara l-basla. L-laħam kien kapuljat jew biċċiet. Kapuljat. Ta' għamil żball hemmhekk. Ma jimpurtax għax aħna niklu l-karottinejjin ukoll. Le, saru, ma taf kif ma ta' tikdimhom kienu bawli ftit imsi. Mela ħanek x'sa nagħmlu wara Mary, insa l-quesadillas u għajja unek maġen bil-filo u pastry. Għazin għamilek riċetta mill-li għamiltint, kif tuqqani ħazin? Mela jieni timmuqqak ħazin. Għara, għanna zejt ta' zebbuġa din riċet, issa l-filo tista' id-dellika bil-zejt ta' zebbuġa jew il-butir. Jien ħanuża l-butir għal riċetta li hija ħelwa u nistgħu nużaw butir jew zejt għal riċetta savory. Issa jiena hawnhekk Mary għandi l-landa, il-forma u jien ħandellika b'naqra żejt. Importanti li l-filo pastry bej lejer jew ieħor irridu bil-fors indelkuha biż-żejt jew il-butir imdewweb. X'inhi raġuni? Biex issir. Biex kont tista' ssir sew. Iva. Okej. Issa, jien hawnhekk għandi l-filo pastry, il-filo pastry ġieli ssajjarna bih, importanti li ma tħallex tul ta' ħin barra mikxuf. Għax tibda tinxef minn l-ewwel għax irqiqa ħafna. Ok? So jien issa nagħmel qabel nibda niftaħ hemmhekk. Ħanibda billi nagħmel it-taħlita tal-mili. Għandna kret bajdiet li kull ma sa nagħmel Mary ħanħabbathom. Ħanimsaħ idejja. Suppost kelli nagħlmek kif tagħmilha dik. Kif taqleħ? Ah,
Mux ekk kun għadna. Jien irrid ikollok it-taġin daqsxejn ħafif għax hekk ikun tqil qas innexxilek tagħmilha. Fim it-taġin ħafif jgħin bżaru melħ, ftit ingredjenti għal din ir-riċetta, mela bżar melħ. Ħanibdew billi nħabtu il-bajta hawnhekk. Mal-bajt ħanżidu il-cream cheese għandi pakkett ta' 200 gramma. Dan huwa cream cheese with chives. U għarta b'ukoll vudri ħriġtu minn ġol friċċi nofsi għajlu. Dawn nistgħu nitfuhom. Ekku. Ħanagħmlu tip ta' kixi sa magħluqa. Lemma biex ngħidlek il-verità, Kamili, inkun miegħek qed tgħinni nkun ftit iktar kreattiva ġieħi. Ma tkunx ma tmurx għall-riċetti tas-soltu li Prosek. Isu għara mont ta' zmin isir boring. Fejn tista' jiena ili disa snin miż-żewġa nsajjer l-istess ikel. Ġi jaħseb wara minn ħobb jaċir. Mela Murray, hawnhekk ħanżid il-gammon għandi xi 120 gramma gammon id-dajsjat u ħanżid ukoll issa mat fit-taġen dal-bukket spinaċi. Baby spinach. Baby dinosaur spinach. Taċ ta' nara ħanerġa' nixxellu ftit just in case ma jridx jinżel. Alright, mela, ħanibdew bil-filo pastry. Okay? Il-filo pastry ħanaqalawha minn ġol rapa. Importanti li nkunu delikati biha din għax din tista' titqatta verament malajr. Okej. Nħallu hekk. Din hija l-filo pastry. Din tista' jdinha tixxiha normalment lesti u x'hekk friżata iva. Ħanibdew niksu il-forma. U żejjed ħallih imdendel fuq barra. Barra, right. Issa, ndellek naqra. U namlu din. Tamel oħra? Ħan namlu erba. Erba jew ħamsa. Hija trasparenti. U dejjem iż-żejjed fuq barra. Issu jridu jaraw li l-qiegħ miksi sew. Iva. Ġi ma jħallux forsi l-kejjen għax l'għandek it-tont u hi ovvjament hija rettangolari. Titu ħsieb li l-qiegħ tiksih kollu. Mela ħa nagħmel erba. Erba? Erba folji. Aħna għandna ċans naqrawhom l-ingredjenti ma se kemm qed tagħmel. Mela. Tobu forsi l-grafika tellana l-ingredjenti għal din ir-riċetta. Go ahead. Tart tal-ġina bil-filo, filo bil-ġobon, dolċe latte u l-perżut. Għandkom bżonn 6 folji għaġina filo, żewġ imgħarrif żejt taż-żebuġa, 6 basli imqatta, 120 gramma perżut imqatta, 3 bajdiet imħabta, 200 gram ġobon kremuż tal-kurrat, 100 gramma ġobon dolċe latte, żewġ ponnijiet weraq spinaċi, bżar mitħun frisk, u 40 gramma ġews imqatta. Mela Murray. Ħan għamil l-aħħar waħda. Forsi qabel ma mmorru għar-riklami nexxilhom jarawk. Issa jien irid nispiċċa qabel immorru. Qabel immorru għar-riklami nixtieq li nispiċċa din, so insaqsi biex nieħu minut oħra. Mela, Hekk għamilna erba u x'hekk hawnhekk? Ħamsa. Ħamsa. Din it-taħlita sejraw. Għandna l-ġobon dolċi latte kollu mqatta. Cubes. Hija riċetta tajba ħafna din, Mary.
mela għanna il-kamen. Li jett tagħmel issa qed tara li ma jibqalek xappa fin-nofs il-xerrittu ma kull imkien. Ekku. Issa. Ħażit l-ispinaċi u x'hekk. Fil-witch mela l-ispinaċi. Ibni kieku kien baby spinach kien sa jkun niżar Murray. Imma ħatamel differenza għax ħatkun mimlija iktar għad tiġi goffa le. Le, kieku kien baby spinach stajna nitfgħu ħnej. All right. Imma l-fatt li kien kbir it-tissajru. Iva. Issa kull ma rridu nagħmlu Murray. Nabdu l-ħġina. U niksu. Dak kollox, din sejra ġol forn, 200 degrees Celsius, għandha bżonn jisu 30-35 minutes. Jiddependi wkoll skont kemm għandek dix font ukoll u kbir. Qabel nispiċċa naqri iktar żejt u fil-witch u din sejra ġol forn. Għalkemm għandhom huwa? Xi 35 minutes. 35 minuta fil-forn, mmorru waqfa qasira ta' riklami u jibqgħu hemmhekk jibqgħu segwu l-programm What's Cooking. Nilqawkom lura l-programm What's Cooking hawnhekk il-riċetti ta' Manuela dejjem ġmielhom nistgħu ngħidu l-ewwel waħda hija lesta llum l-ingredjent huwa komuni għal żewġ riċetti huwa l-filo pastry għandna waħda għaddejja bħalissa fil-forn hija forsi iktar relatata tal-ikel bħala wieħed issa jaħodha bħala main course u s-sabat ħanieħdu id-deżerta. Qadar boħra bil-filo pastry imma di għadu jrid jispjega ħinna qad ngħidu nagħmluha. Mela Murray, jiena hawnhekk għandi iktar filo pastry ma tajthom squares qishom 3.5-4 inches, okay? Is li se namlu kapsuni bil-filo pastry, sajru għom, dokum għadin delkom b'naqra ċokolata, unim li għom bil-ricotta helwa u frott. Yummy. I thought you would like it. Issa, li għamiltin? You thought I might not. I thought you might. Issa, għara xamiltin il-filo pastry għattajtu qabel. Biex zammejtu frisk, zammejtu ġol kling film. Importanti li ma nħalluħx barra, għax literalment jinxef pal-karta. U daqsekku, barra. U tarmi. Issa li qed nagħmel hawnhekk dewwep ftit butir se tiftakaratlek li l-filo rridu ndelkuha jew bil-butir jew biż-żejt. Jew biż-żejt. Persi din hija ħelwe nuża l-butir mhux iż-żejt taż-żebbuġa. Mela qed indellek hawnhekk il-forum, il-muffin holes. Ħanaqbad square u ħandefissa hawn ġew. Waħda? Waħda, imma ħanerġgħu nagħmlu layer ieħor. Ġili ħatt il-mince spice bil-filo pastry hekk? Le, dis-sena qed nagħmel mince spice tajbin għatlek għandi challenge. Mela, jien dis-sena norik kif nagħmlu l-mince spice kemm bil-filo pastry, nagħmluhom bil-filo pastry u bil-lews u bil-mince meat. Tajbin. Tajbin. Aħna nżomm huwa sigreta, ħalina ta' pajsi nkun għamiltom jien. Ma nħobbx nikdeb, Murray. Tikdebx, nikdeb jien, m'hemmx għalfejn tikdepint. Eh, u hekk xagħti ċempilli. Ħadd mu ħajċempilli, għax inkwieta. Għax jħammuna jgħidu għal mark hemm tal-lim tajjeb minn Ant Manuel. Ifimni f'idejk, inti tkun responsabbli. Le dik jgħidula white lie, gidba għall-bżonn. Iva. Eh, gidba l-bżonn mhijiex gidba. Mela meta jien imur il-ġenna u inti tmur l-infern taf għalfejn. Le, min issa mmur l-infern fuqek. Għax jien qed nagħmilha biex nagħmel biex il- Il-nies jiklu riċetta tajba. Le, biex tintoġob qed tagħmel, Murray, dik hija l-verità, biex tintoġob. Intu ma xiġejt burdata tajba, kif ma dejt burdata tajba? Le, ara x'qed nagħmel, ara. Ġidu tarawha. Hello. Ibrio, mi. Issa, ħanerġgħu ndelku b'naqra butir, għax mingħajr iż-żejt u l-butir ma ssirx daqshekk faċli. Indelku b'naqra ara, Murray. Ġi bażikament l-ewwel jagħmlu fil- mat-taġen għaw, mux mat-taġen. Mal-forma. Mbagħad tagħmel filo pastry u terġa' ddellek il-butir fuq ġewwa. Issa fuq żewġ naħata tagħmilha l-butir. Brava. Proset. Ejli kemm verament treats tagħmel ir-riċetta.
Irrit namela, jew irrit nikola? Le, li trid tgħid in-nies li għamil tajnti, għid li kemm from 1 to 100. Tal-min spajs? 200. Mela, issa niftehmu meta nkun naqra friju nagħmluhom flimkien id-dar tiegħek jew tiegħi. Nista' nkun iktar raġel minn hekk? Ma tistax għamilhom waqt il-programm. U jinnoħodhom lesti. Però hija għandi d-dar nħu pjaċir. Hija għandi. Nagħmlu naqra mal-dwajn. Imma għalfejn qatt naħdem jiġifieri. Le, biex ikollok riżultati fil-ħajja trid taħdem, Murray. Imma jekk għandna ċans li naħdmu u bġebla waħda noqgħdu tnejn. X'jiġifieri ġebla waħda tolqot tnejn. Jiġifieri inti. One stone kills two birds. Eh, xi ħaġa hekk. Jiġifieri inti tagħmel biċċa xogħol darba. U jinnexxielek jibbenefikaw minna telespettaturi tagħna li xkunu raw ir-riċetta kif issi. U jiena noħroġ xi ħiro jkun għamilt il-min spice tajbi. Titkun intelligenti jew? Le, ma toġobniex dik l-idea. Inti tħobb dibati. Kemm imbagħti fil-ħajja jien Mary. Għadek ma tafx kemm imbagħti minn ġurnata għall-oħra. Nana, tisimgħek titkellem. Ara dawn l-idejni son ta' ansjan. Qatt ma mort l-Etjopja ġifieri. Le mort. Ma naf li mort, għalhekk ngħidlek li taf minn hemm ibati. Ara Mara, jien għamilt ħanagħmlu disa biżejjed. Iżda dawn se jrin ġol forn. Noqogħdu attenti meta nsajruhom dawn Murray, skont il-forn jista' jkun jisiru ħafna malajr. Xi ħatfule. Iva, dawn sejrin fuq 200 degrees, ħandaħħalhom mat-torta. U dawn iktar tard ikolna kapsuni vera Halloween. Eh, ġifieri għal issa musa nimluhom kull ma nagħmlu l-forom. Ħanagħmlu kapsuni. Kapsuni. Issa jien sadattant ħanagħmel ir-kotta ħan nisraq minuta. Ok? Mela ħan iħu morfa minn hawn please. Hawnhekk għandna selezzjoni ta' frotto berries. Jien vera nħobb il-berries, by the way. Ħafna ħafna nħobb il-berries. Il-blackberries. Tut. Mela ara, għandna ricotta lokali. Tiftakar għamilna l-pancakes riċentament u għamilna dik il-ricotta ħelwa. Iva. Xaġa simili. Naqra vanilla essence, il-laringe maħkuk u marfaw nofsi u tnejn kosta xuga. Ħawdu kollox flimkien. U din hija l-mili għal dawk il-kapsuni. Aħna iktar tard ikolna ċans ukoll naqrawhom l-ingredjenti li għandhom bżonn. Għal-dien maqrejtomx. Għal-dien maqrejtomx. Fejn missek għamiltu meta kontet naħdem. Murray. Xkan għedin nitkellmu kontet niddilja. Ma jdi, għara din l-esta. Għal-dien kontet niddilja biex għamiltu. Għandek raġun. Għaswa tħu raġun mija. Le, għattek għandek raġun. Għara din se raġun l-friġ. Nistenna l-kapsuni jessiru nġu l-ura. Għaw namlu u nibdon nżejnu. X'naħseb? Namlu flimkien 1, 2, 3. Hawnhekk għaddejjin bit-tieni riċetta issa kważi. Efhimni, il-kapsa minnihom. Jiġifieri as such lesta kull ma rridu nagħmlu nimluhom. Iva, ekku, issa kull ma kelli nagħmel, Murray, jien hawnhekk għandi ftit glazing jelly, okej? Dan sa jġeli x-xogħol inżommu friskw ilek. Okej? Issa jien li għamilt issa ħsilt il-pinsel għax dawn ħarġu minn ġol forn, tiftakar għadna li sa nagħmlu hekk. Mela, dawn ħarġu minn ġol forn u delliktom naqra ċukulata mdewba ħalli ma jixxarbu. Dik li waraw xi telespettaturi ndelkom biċ-ċukulata ma lħaqna minnija. Ah, issa jien ħanġib marf oħra minn hawn, anzi ħanġi kuċċarina, it-taħlita tal-irkotta ħannaqbduha u nimlew dawn il-kaps. Ajjar nġib kuċċarina oħra żgħira, please, Mary. Thanks. Grazie, muchos gracias. Mucho bien, mucho gracias. Mela. Edin nimlu. Mela, nimlu għom l-irkotta, un bat kem għanżejnu għom, għanżawdaw biex nindekoraw. Għanna selezzjoni ta' frotta u nek berries. Jien darba ta' klivera nħob xaħġa, xkienet dik il-ħagġa. Il-berries. Ej, ta' ti kasi me ta' nkelmek. Xikultant, eħe, xikultant li. Certa tkada ta' mindra bil-ħagġa. U inti tħob? Ċikolata. Kollox. Le u koll. Għatta tajjeb. Ma liktar. Vera. Tiri kattani bċaħħaġa bċikolata. Isma il-ġimma l-oħra. Anzi, mux il-ġimma l-oħra. Riċentament provajt riċetta jien u għandi bċaġol fridge.
biċċikolata. White chocolate and raspberry cheesecake. Kienet prova. Grazzi, nirringrazzjak. Trid biċċa? Ovvjament. Laqqa si, jgħatika tajdu lex, xef. Għax jaħseb li mhux qed tabda fih. Isma tħobba l-irkotta? Ħelwa. Ħelwa wkoll, iva. Trid iddewqa? Imma mhux waqt il-programm, għax imbagħad taqbad li x-xerqa bħal ma jiġili u. Ma jimportax ma baqgħu. Nagħmel l-aħħar ftit tal-programm. Issa, ara Murray, once li dawn imlejnihom, ħanagħmluhom l-icing sugar issa. Qabel ma tagħmel soltu mhux fl-aħħar nagħmluh dak. Iva, imma once li jkolli l-frott igglejżjat, għalhekk ħanagħmluhom issa. Issa Murray, din hija riċetta li il-kapsuni jek titfaħom ġol friċ sa jirtabu. So din japa l-kanoli tal-irkotta Maltin. Imlijom u zejjinom dak il-ħin li sa s-servijom. Fimtni? Ok. Imma spiega għannafti tanki għal-telespettaturi. Jek rridu jgħamlu għandhom in-nis. Mela jisajru għom u jħallu l-irkotta li. U għedel l-irkbid bieċuklata b'kollox lest. Issa l-irkotta un bat, u ta' saj servu għom iżejnu għom l-irkotta. All right, ftemna. Istess pal-kannol. Mela, għonek għandi l-kumquat. Xinu da? Kumquat. Ija frotta partikolari. Palissa jtina l-frott. Istaġun taħħa fil-miliet. It's bitter. Jamlu għagġam. Nużaw biex nżejnu bija. Ġejja mill-familja ta' ċitrum, ma' xirriħa. Xi kuġina tagħha. Imma morra, imma tajba hekk. Miex il-gosti ta' kulħadd imma. Iżda dawn sa nżejnuhom. Naqra ħelwinek, taf kif? Ħan nisti waħda ħalli tkun ta' kif huma ġejjin. Okej? Il-final touch ta' Manuel. Hija xi ħaġa. Impeccabbli, ġifieri ta' kif tispiċċhom. Okej. Dawk huma tajbin għal żmien il-festi, dawn it-tip ta' riċetti. U dawn mbagħad tagħmlu fl-aħħar? Dak fl-aħħar iva l-glazing jelly. L-aħħar minuta. Dak li jala. Anki jizom il-frott fis kieku kellek ħanut, taf kif qed tagħmel dawn il-glazed flans, jew fruit flans, jew dawn it-tip ta' riċetti. Dan iżommu frisk ukoll. Għax il-frott ovvjament jibda jikriħ. Għan nibdu iktar. U minna t-tut. Okej, l-aħħar minuta. Lejn nexxinna, jinn nexxinna, qed nistħajlek ġlieda kontra l-ħin bħalissa. Isma' għal benefiċċju tal-telespettaturi għadu kemm inaqdu magħna issa nfakruhom li aħna għandna l-website aceline-entertainment.com hemmhekk hemm il-programm on demand, jiġifieri forsi minn laħaqna issa u tixxuqu taraw il-programm mill-bidu sal-aħħar, itlu hemmhekk u ssibuna u tkunu tistgħu tarawna għal kumdità tagħkom fi x'in tridu. Hemm hu dik hija l-website tagħna. U hemmhekk hemm il-programmes kollha, l-programmi kollha ta' Manuel mhux biss was cooking imma anke programmi hemm oħrajn li jinsabu hemmhekk għad-dispożizzjoni tagħkom biex tarawhom fix-xin intom komdi intom. Mela, l-aħħar ftit irtokki. Issa, biex nurjom x'irridu nagħmlu, ġest naqbdu dan il-glazing jelly. U litteralment kemm nagħmlu fuq il-frott u x'hekk iktar. Biex intuħ dak ix-xajn. Sabiħ. Taku, lesti, għanna 4 minuti ta' reklami, jien ħan kompli nżejjen dawn, ħalli jkunu lesti sal-aħħar. U kif niġu lura nuru għom kif se jkun lest u preparat il-plat? Iva, festa kbira. U waqf qasira ta' reklami b'qaw mek b'qaw segwu l-programm What's Cooking?
Għawnek iż-żewġ riċetti tagħna tal-filo pastry lesti, waħda hija dak li qed insejħula bħala qisul main course u l-oħra hija d-deżert. Tkompli xkun kattiv. Isma. Għax fadallek żewġ minuti kollok toqgħod paxpax waħda. Isma this song vera iżommni happy this song sunshine. Meta tismaha iftakar fija tal-li kemm inkejtek illum waqt il-programm li jkoll. Ġas biex ngħidilkom eżis telespettaturi, kil waħda sieħa minn daw, sakemm konna nistennew biex nagħlqu. Għajdu li di jekkux krudelta. Umofrejti li. Lejn il-prezente. Umofrejti li. Għara, għawnek għanna zaw xuċetti bil-filo, pejx għanna dik il-torta mimija bil-cream cheese, il-dolce latte, il-gamen, l-spinaċi, u verament tamil crunch sabiħa l-filo pastry. Ent ma tafx għadik ma doqtiex imma nista' nistudjera. Very, very good. U għanna dawk il-kapsuni. Kapsuni bl-irkotta, bl-arinġ, għanna dak il-frott il-berries fuqhom. Żewġ xuċetti tajbin għal żmien il-festi. Tara daw, jitek qed tara ta' xi katar. Iva, għax mirej. Ritratti. Grazzi. Palissa jien diġà bdejt bir-riċetti tal-miliet, vuri għal żmien il-festi, vuri din tista' sservi bħala diżerta u t-torta tista' tkun bħala stotra x hija rikka biżejjed. Żewġ xuċetti tajbin. Jien iltqajt ma ftit telespettaturi li jsegwuk sew mill-viċin għaliex għall-ikla tal-miliet, l-ikla l-famuża ikla tal-offsinar, jieħduhom il-platti propju li tkun għamilt il-tifel ġimgħa ta' Mela ħanilek, inti ċiti duq l-ikla tal-miliet ftit ġranet qabel bħallum issa stess. Sa nitkellmu, pero qabel ma nitkellmu, ħanitkellem ftit ma' telespettaturi għan fokkanu fil-kompetizzjoni tal-pannettone li għandna għaddejja bħalissa. Għandkom pannettone sabiħ jekk intom jinnexxilkom taqtaw il-piece tiegħu. Grazzi għal dik il-house hemmu dak il-pannettone valur ta' 70 euro. Tidwukum da tujtamlu tibatunna SMS fuq 5061 5016 kull SMS jiswa 58 centesimu. Min jinnexxilu jaqta l-pisa l-panettone dakku għalikom biex gawduh għal-miliet. Kont santik bitċa. Kont edha nitkellem. Għaraj, ma jimpurritax. Isma, nejdulom ċaw il-telespettaturi. Nejdulom ċaw il-taqawada maħom għal-programmi What's Cooking. Ciao, bye-bye.